Il-fjura jekk tinqata' kmieni ma terġax tikber. Kemm b'dan il-mod li Emanuel J. Galea missier is-sieħba tal-eks kap nazzjonalista Adrian Delija iddeskriva l-manuvri interni fil-konfront tad-deputat nazzjonalista Awċi Alex Borch. Galea ddikjara dan f'artiklu ta' opinjoni fuq The Malta Independent on Sunday bit-titlu Plugged Before the Bloom, fejn ħareġ onqu għal Alex Borch u ddefendih minn dak li qegħdin jagħmlulu esponenti oħra ta' fazzjonijiet differenti fiħdan il-Partit Nazzjonalista stess. F'missjoni oħra tal-qsim intern li qed joħroġ aktar fid-der, Emanuel Galea għamel eloġġju fil-konfront ta' Alex Borch li saħansitra qablu ma l-aħħar mexxej tal-Unjoni Sovjetika Mikhail Gorbachev. Dan għaliex skontu li l-Alex Borch qed issirlu ħsara simili għal dik li kienet saret lil Gorbachev għaliex huwa differenti mill-establishment li jirrenja fuq dak li jkun qed isir. Dan l-artiklu ġie fl-isfond li Alex Borch kien fil-mira ta' attakk minn ħatem Beppe Fenekadami Kevin Kassar li wkoll uża l-kitbiet tiegħu ta' nhar ta' Ħadd biex jattakka lil min ma jimxix mal-linja li jrid l-establishment nazzjonalista. Il-kitbiet ta' Kassar saħansitra waslu biex il-Grupp Parlamentari Nazzjonalista infatam fit-tnejn bejn dawk li ħarġu jikkundannaw il-kitbiet ta' Kassar u bekk jiddefendu lil Alex Borch u dawk li huma qrib tal-establishment nazzjonalista li baqgħu siekta quddiem l-istess kitbiet. Fl-artiklu tiegħu Galea saħansitra wissa li jekk kull darba li jkun hemm xi ħadd li jisfida l-istatus quo tal-pjetà politikament jinqatel, il-partit se jkompli miexi fit-triq li biha dejjem qed isir aktar irrelevanti. Galea wkoll innota kif nies bħal Alex Borch huma teddida l-oħrajn fiħna l-istess partit għaliex skontu l-akbar teddida f'moviment politiku mhijiex dik li tkun ġejja minn barra iżda dik li tkun ġejja mill-istess partit, ammissjoni għal mod ta' kif il-Partit Nazzjonalista jopera ta' kuljum.